Id-direttur u kap tal-politika ta' Transparency International Nicholas Ayossa iddikjara mas-sit awtorevoli politiko l-ebda President tal-Parlament Ewropew m'għandu raġuni biex jiġi esklus minn regolamenti stabbiliti, eżatt kif irriżulta mill-iskandlu żvelat nhar l-erba' li għadda fejn Roberta Metsola imponiet fuq kulħadd dikjarazzjoni obbligatorja ta' konflitti ta' interess, iżda mhux għalija stess. Ayossa jargumenta li jekk xi darba ta' uffiċjali jkunu involuti f'ħidma relatata ma' regoli tal-Unjoni Ewropea. Il-President tal-Parlament Ewropew ukoll għandha tkun ma' dawk li tiddikjara bl-aktar mod trasparenti fġieħ il-governanza tajba. Is-sit awtorevoli politiko kixef il-konflitt ta' interess li Metsola għandha minħabba li żewġa Ucco Metsola għandu interess dirett u qawwi fl-industrija tal-cruise liners bħala rappreżentant tal-grupp Royal Caribbean u meqjus bħala lobbyist b'saħħtu mal-istituzzjonijiet Ewropej. Politiko żvela wkoll korrispondenza li tixhed kif Ucco Metsola nata appuntament ma' Kummissarju Ewropew finqas minn 3/4 ta' siegħa għal-ġimgħa ta' wara, waqt li għaqdiet oħrajn tennew li hu normali għalihom li jistennew ix-xhur għall-appuntamenti simili. Sit internazzjonali fl-aħħar sigħat li rrapportaw dan l-aħħar skandlu ta' Metsola li wkoll kixef l-ipokrezija u d-double standards tagħha. Is-sit Ungariż Magyar Nemzet ikkwota wkoll lill-Ombudsman Ewropew Emily O'Reilly fejn qalet li konflitt ta' interess m'għandux għal xi jiġi esploitat biex ikun meqjus bħala problema. L-Europarlamentari Laburista Daniel Attard irrapporta dan il-każ ta' Metsola u anke l-ħatra ta' raġel toħta bħala kap tal-Kabinett ġimgħa ilu mal-istess Ombudsman Ewropew. Sa dan it-tant is-sit fl-Armenja, ABC Media stqal l-konflitt ċar ta' interess minn Metsola juri l-limitazzjonijiet ta' trasparenza fil-Parlament Ewropew u li hemm bżonn regoli u riformi ġodda fil-Parlament Ewropew. Kontra rapportaġġ kollu internazzjonali f'pajjiżna l-medja uffiċjali tal-Knisja ġiet akkużata li qed tipprova tiddefendi lil Metsola waqt li attakkat lil membri parlamentari Laburisti li votaw favur il-kodiċi ta' etika li eskludu lill-President tal-Parlament Ewropew mill-konflitti ta' interess tagħha. Dan anke jekk kif żvela fir-reazzjoni tiegħu il-kap ta' delegazzjoni Laburista u Viċi President tas-Soċjalisti u Demokratiċi Alex Agius Saliba. L-uniku li tela fil-plenarja għal voti tal-membri parlamentari kien biss il-kodiċi fl-intir tiegħu. Mill-artiklu ta' Politico wkoll irriżulta li mindu Metsola laħqet President tal-Parlament Ewropew sentejn u nofsilu ftit ħafna kellhom għarfien sew tax-xogħol li jwettaq żewġa Ucco Metsola. Fil-fatt minn 14 l-uffiċjal Ewropew li ġew intervistati, 2 biss kienu konxi li żewġa involut fl-industrija tal-cruise liners.